Slima lik Marija, bint Alla l-Missier. Slima lik Marija, li bent Alla. Slima lik Marija, arusa tal-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, tempju tat-Trinità Qaddisa. Slima lik Marija, Ommi, il-ħajja tiegħi, it-tama ħelwa tiegħi, jiena kolni tiegħek. Irrid li r-ruħ tiegħek tkun fija biex jien infaħħar lil Mulej, li l-Ispirtu tiegħek ikun fija biex jiena nifraħ fil-Mulej. Għamel jawm twajba li jien inkun fil-att ta' dawk li huma għal qalbek, li inti tgħallem, tmexxi, tgħajjex u tħares bħala uliedek. Għamel li fil-waqt li għall-imħabba tiegħek niċċaħħad mill-faraġ li toffri l-ħajja ta' issa, ikolli ferħ qaddis bħalma kellek inti, sakemm permezz tal-Ispirtu Santu u ta' Ġesu Kristu ibnek ngħaddi għall-glorja tal-Missier. Amen.